Esistijaj fil-katakezi tagħna llum xtaqt nirrifletti fuq il-messaġġ li l-Papa Benedettu XVI wassal lid-dinja Kattolika lilna l-insara propju għal matul ir-Ramadan tal-2012. Il-Papa jispira ruħu fil-messaġġ tiegħu minn sentenza l-ittra lill-Lut propju kapitlu 10 vers 24 fejn l-awtur ta' din l-ittra iħeġġiġna sabiex aħna natu każ ta' xulxin u li nħeġġu l-xulxin biex inwieġbu għall-imħabba u għall-emil tajjeb. Fil-fatt il-Papa Benedettu XVI xi ħaġa li hija ċentrali biex ngħid hekk kemm ilu Papa fil-pontifikat tiegħu fit-tagħlim tiegħu jinsisti li l-imħabba hija l-qalba tal-ħajja l-Isranija. Bżejjed ngħidu li l-ewwel enċiklika tiegħu Deus Caritas Est Alla u imħabba propju tiffoka fuq din it-tema ċentrali tal-viżjoni tagħna ta' Alla u allura tal-mod kif aħna ngħixu tal-ħajja tagħna bejnietna tal-iskop tal-ħajja tagħna fuq din l-art illi l-imħabba. Jekk irid infakkar x'kien qal darba l-Papa Giovanni Paolo II, il-bniedem li ma jħobbx u mhux maħbub laqqas jifhem lilu nnifsu. Għax il-bniedem maħluq biex iħobb u maħluq biex ikun maħbub kemm lilu nnifsu, kemm lill-oħrajn kif ukoll Alla l-imbierek f'Sidna Ġesu Kristu. Benedettu XVI iħeġġiġna li żmien tar-Ramadan huwa mument fejn aħna nistgħu niġġeddu propju fil-qalba tal-ħajja tal-imħabba permezz ta' mixja ta' fidi li aħna rridu nagħmlu flimkien kemm bħala individwi kif ukoll bħala komunità. Importanti eżisti. Il-Papa qed jgħidilna biex aħna verament nikbru fl-imħabba irridu nagħmlu mixja ta' fidi. Għaliex dan? Għaliex l-imħabba ħafna drabi aħna nassoċjawha ma' xi ħaġa li qisha tiġi spontanja fil-qalb tiegħek. Mentri l-imħabba hija arti. Inti predispost biex ngħidlek, issib ġibda fik, issib xewqa fik li tħobb u tkun maħbub, però l-imħabba trid titgħallimha wkoll. U l-imħabba tiġi eżistijaj frott din ir-relazzjoni tagħna ma' Alla illi nirċevuha bħal qabel kollox bħala don tal-Ispiritu Santu fil-qalb tagħna, però teżiġi wkoll il-parti tagħna. Għaliex kull ma jmiss ma' Alla huwa realtà ta' grazzja, però fl-istess ħin huwa realtà wkoll ta' kisba umana. Jiġifieri aħna rridu nikkollaboraw mal-grazzja ta' Alla, anke fejn tidħol l-imħabba. U l-Papa jgħidilna li din il-mixja ta' fidi matul ir-Ramadan irridu nagħmluha l-ewwel qabel kollox billi nisimgħu il-kelma ta' Alla, niftakru Ġesu stess jgħidilna min iħobbni iħares kenti. Jiġifieri biex tasal għall-imħabba l-ewwel tisma' il-kelma. U jgħidilna flimkien mal-kelma għandna wkoll is-sagramenti. Primarjament nistgħu ngħidu is-sagrament ta' rikonċiljazzjoni, is-sagrament tal-qrar, illi jgħinna fil-mixja tagħna, u s-sagrament tal-Ewkaristija illi jasaħħaħna jekk il-qrar ifejjaqna l-Ewkaristija issaħħaħna f'din il-mixja. Flimkien ma' hekk mal-kelma u s-sagramenti, il-Papa jħeġġiġna li f'din il-mixja ta' fidi matul ir-Ramadan irid nagħtu każ ħafna it-talb u l-qsim li aħna nsibu momenti iktar fejn nitolbu u li naqsmu mal-oħrajn. Naqsmu mal-oħrajn kemm l-esperjenza ta' Alla u kif ukoll il-kelma ta' Alla, kif ukoll anke l-affarijiet materjali. U iħeġġiġna għas-silenzju għas-sawm. Mela għandna il-kelma ta' Alla u s-sagramenti, it-talb u l-qsim, is-silenzju u s-sawm. Għandna bżonn eżistijaj niskopru ħafna mill-ġdid il-bżonn skużawni. Għandna bżonn ħafna niskopru mill-ġdid il-qawwa tas-silenzju fi żminijietna. F'dinja daqshekk storbjuża fejn l-istorbju mhux bil-forsi jkun l-istorbju tal-ħsejjes imma l-istorbju anke tal-preokkupazzjoni li għandek x'tagħmel, il-preokkupazzjoni biex tara l-internet, il-preokkupazzjoni biex twieġeb l-email, biex tara il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Għandna bżonn nitalmu nisktu. Għandna bżonn neħtlu fis-skiet għaliex fis-skiet nistgħu nintaqgħu ma' nfusna u mal-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna u ġewwa fina. U flimkien ma' skiet għandna bżonn is-sawm il-Papa qed jgħidilna.
jalla sistema tolerant dan is-sawm ma nriduċuh sempliċiment għal dak li l-Knisja tħeġġiġna u tobbligana għalih, jiġifieri għasir Randan l-ġimgħa kbira. Imma fir-Randan is-sawm isir lifestyle. Mhux l-iskop tagħna neħtlu fuq is-sawm ħalli morru mill-ewwel għat-tema tal-dussija tiegħu il-Papa, però nixtieq inħeġġeġ ħafna għal din il-prattika tant essenzjali fil-ħajja nisranija tagħna. U l-Papa jgħid li dan kollu biex wassalna l-ferħ tal-Eid. Jiġifieri xejn m'għandu skop fih innifsu imma biex nagħmlu dan il-passaġġ ma' Ġesu mill-mewt tal-ħajja. Biex niċċelebraw il-passaġġ tiegħu li ġabilna l-libertà, il-ħelsien mid-dnub u biex niċċelebraw fl-aħħar mill-aħħar il-passaġġ tagħna, l-Eid tagħna li aħna wkoll ngħaddu mill-mewt tal-ħajja. U San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu jgħidilna minn dan aħna nafu illi aħna għaddejna mill-mewt tal-ħajja, ġifieri minn dan aħna nafu li ċċelebrajna l-Eid, li inti qed tiċċelebra l-Eid veru tiegħek, jekk inti tħobb jgħidilna San Ġwan. Jekk aħna nħobbu, hemmhekk biss nafu li aħna il-frott tal-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu, il-frott tal-ħelsien tagħna mid-dnub hija l-imħabba. Jekk jiena minix ngħix fl-imħabba, jien qed ngħix fi stat ta' dnub. Jekk jien mhix qed ngħix fl-imħabba, qalbi qed tgħix fl-istat ta' dnub u jien għandi bżonn Eid ġdid fil-ħajja tiegħi. Komunità nisranija fejn m'hemmx imħabba hija komunità li għandha bżonn dan l-Eid. U jgħiduli minn minna eżistijaj ma jeħtieġ dan l-Eid. Il-Papa fil-bidu tal-messaġġ tiegħu eżistijaj jitkellem dwar din is-silta mill-lut illi nixtieq hekk naqra daqsxejn kollha kemm hija kemm il-vrus li jiġu qabel u l-vrus li jiġu wara anke għaliex il-Papa fil-bidu tal-messaġġ jagħmel referenza għalihom. U l-silta li tal-lut ħanaqra minn kapitlu 10 minn vers 16 sa 25 imbagħad il-Papa jiffoka biss fuq vers 24. Isimgħu l-kelma tagħna. La darba ħuti għandna l-fiduċja li neħtlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li hu fetħilna l-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess. U la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla. Ejjew nersqu b'qalb sinċira u b'fidi sħiħa, biqlubna imnatfin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsur bil-masafi. Inżommu s-sieħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kelmtu huwa dak li għamlilna l-weda. Naraw kif nistgħu nħajru lil xulxin għall-imħabba u għall-emili tajjeb. Ma ninqatawx mill-laqgħat tagħna flimkien kif ħadu drawwa jagħmlu xi wħud. Għamlu l-qalb il xulxin u dan wisq aktar għandkom tagħmluh aktar ma taraw li qed joqrob il-jum. Il-Papa jikkummenta fil-messaġġ tiegħu jgħid li aħna nħajru l-xulxin għall-imħabba kif hija mpenġija biex ngħidu hekk f'din il-kelma tal-ittra lil-lut hija f'kuntest illi l-ħarsa tagħna hija fuq Ġesu u l-mixja tagħna wara Kristu tiftaħna għatlet dawk illi nsejħulhom il-virtujiet teologali, jiġifieri il-virtujiet li jitfisser jiġifieri ħaġa li hija abitwali, jiġifieri ssir ħanidu hekk drawwa tajba kienu tifhmu li b'mod sempliċi. Li ssir karattru ġewwa fik. Bl-Ingliż ngħidu it becomes second nature, issir parti minnek. Imma li għandha x'taqsam Alla, allura hija virtu hija din il-qawwa fik li ssir stil, karattru, mod ta' ħajja permanenti fil-qalb tiegħek li għandha x'taqsam Alla għalhekk virtu teologali. U dawn huma tlieta: il-fidi, it-tama u l-imħabba. U allura il-kwistjoni tal-imħabba li aħna msejħin li nħobbu lil xulxin fil-verità bħala nsara hija parti minn dil-mixja tagħna fi Kristu illi tiftaħna għal dawn it-tliet virtujiet illi jridu jwasluna għal ħajja ta' dejjem. Ġifieri propju meta l-ittra li lut qed jgħidilna dan kollu aktar ma taraw li qed joqrob il-jum, x'inhu dan il-jum li qed jirriferi għalih l-awtur? Huwa il-jum tat-tieni miġġa ta' Kristu. Dak li aħna nsejħula mill-aspett ta' teoloġija l-eskatoloġija, ġifieri it-tieni miġġa ta' Ġesu u l-affarijiet li għandhom iseħħu magħha illi kif nafu għandna t-tieni miġġa ta' Kristu meta Ġesu se jerġa' jiġi, aħna qegħdin nistennewh, però mit-tieni miġġa ta' Ġesu illi hija wkoll il-mulej li jiġi għandi kuljum
u t-tieni miġġalija anke l-mowt tiegħi, meta l-mulej se jiġi għalija personali. Jiġifieri dan kollu f'kelma waħda l-Papa qiegħed jgħidilna il-mixja tagħna wara Ġesu fil-fidi t-tama u l-imħabba titwassalna l-ħajja ta' dejjem. Issa anke din eżisti, jekk aħna tlifna l-orizzont tagħna, tlifna x-xefaq vera fejn aħna rridu nħarsu, tlifna l-ħajja ta' dejjem, is-sens tal-ħajja ta' dejjem, naħsbu li ħajjitna marbuta ma' dil-art tal-ura dal-vjaġġ dil-mixja ta' fidi fi Kristu, ma tantx se narawha tagħmel sens. Għalhekk eżisti ir-randan jiġi sabiex jerġa' mill-fundament, mill-iħnet tal-ħajja tagħna jiġi jagħtina l-orjentament, id-direzzjoni mhux li aħna rridu nagħtu ħadd ieħor irid jagħtina, imma d-direzzjoni li Ġesu biss jista' u jrid jagħtina. Ħanieħtlu issa propju nirriflettu dak li qed jgħidilna l-Papa inħaffruh ftit fuq l-imħabba li aħna imsejħin, imħeġġin mill-kelma tal-Alla u mill-Knisja biex ngħixu matul dan ir-randan imqaddes. L-ewwel ħaġa, il-Papa immur fuq aspett lingwistiku ġifieri jaqbad verb partikolari illi din is-silta lill-Lut tuża meta samqa l-awtur tal-ittra lill-Lut jgħidilna biex inkunu konċernati, kuna dal-concern, natu kas ta' xulxin. U din li tagħti kas jgħidilna l-Papa li l-kelma Griega hija katanoin illi hija użata fil-awtur tal-ittra lill-Lut. U jgħidilna xi tfisser, jekk il-Papa jagħtina ftit tifsiriet tagħha. Hija li inti hekk toqgħod attent, li inti tosserva b'mod attent, isek bħal meta tagħmel hekk inventarju toqgħod attent x'għandek id-dar jew meta bħal fil-business jagħmlu l-stock taking. Li inti qiegħed tifli, ħseb dik l-iktar kelma sabiħa tifli. Eżattament ħatara xemm, jiġifieri hemm din l-attenzjoni mhux ġast hekk tagħti każ b'mod superfiċjali, imma li inti tagħti każ fid-dettall, fir-reqqa, timpenja lilek innifsek biex tagħti każ. U il-Papa jgħidilna li dan il-verb illi l-ittra lill-Lut qed tapplikah biex nagħtu każ il xulxin, dan li tagħti każ, dan li toqgħod attent, jgħidilna żewġ momenti oħrajn meta insibuh fil-Vanġelu illi żgur niftakruhom. L-ewwel waħda hija meta Ġesu jgħidilna ħarsu lejna safar, la joqogħdu jaħżdu, la joqogħdu jaraw se jiklu ma jiklux, imma l-Missier jipprovdilhom dik il-ħarsa lejna safar b'dik l-attenzjoni. U t-tieni mument ieħor meta dan il-verb huwa użat anke fil-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 6 versu 41, meta Ġesu jgħidilna biex inħarsu lejn it-travu li hemm f'għajnejna mhux lejn it-tibna li hemm f'ħadd ieħor. Jekk jiġifieri hemm dan l-isforz dell-attenzjoni li inti timpenja kien nifsek kif tħares lejn dak li inti qiegħed tħares. Waħda minnhom hija lejla safar, l-oħra hija lejn it-travu li hemm f'għajnejk u mhux it-tibna ta' għajnejk. Imma bl-istess impenn, attenzjoni, ħsieb, ħerqa, iridu nħarsu lejn il-persuni l-oħrajn. Issa l-Papa jgħidilna li propju l-qawwa ta' din il-kelma, ta' dan il-verb li l-awtur tal-ittra lill-Lut juża huwa ħafna bil-maqlub tar-realtà li aħna ngħixu. Jgħid għax aħna ngħixu f'soċjetà li hija tant indifferenti lejn xulxin, ma nagħtux każ xulxin, jekk biex tifhmuni ċar niġnaqgħu qumu minn xulxin. Disinteressati ma jinteressanix, uħut minna tlifna l-interess xulxin fil-versens tal-kelma. U jgħid ħafna drabi dan ħireġ mill-egoizmu il-Papa, u interessanti jgħid ħafna drabi dan minn ilu maskra wkoll. U dil-maskra semmejnija ir-rispett lejn il-privacy tal-ieħor. Isu kulħadd għandu dritt tal-privacy, imma l-iskuża li kulħadd għandu dritt tal-privacy, kulħadd għandu dritt tal-ħajja tiegħu privata ħadd ma jindaħal lil ħadd. Ħafna drabi il-Papa jgħidilna din ġibniha skuża biex niġnaqgħu nqumu minn xulxin. Speċi tajna nagħti każ l-affarijiet tiegħi sal ieħor jekk għandu dritt tal-ħajtu jaraw mhux tifel żgħir ma jinteressanix, tal-ħafna argumenti. Il-Papa jgħid illi dana din l-attitudni twassalna biex ma nagħtux każ ta' xulxin. U jiddanu bil-maqlub tal-dak il-kelma tal-Alla trid minna. Il-Papa jfakkarna kif Alla meta fil-bidu tal-Antik Testament għandna l-qtil bejn Kajn u Abel, wieħed minnhom jgħid ma jiena irid inkun naf Kajn li qotel Abel u mbagħad
Alla jmur javviċinaħ, il-kuxjenza tiegħu tkellmu, Alla jkellmu fil-qalb tiegħu u jgħidlu jien qed noqgħod noħsib il-ħija, speċi ta' jien noqgħod tkun naf dan x'inhu jagħmel. Iva, aħna rridu nkunu l-kustodi, il-ħarriesa ta' xulxin bħala nsara. Aħna għandu jinteressana minn xulxin. Aħna għandu ikonna ċerta keri, rridu nkunu attenti lejn xulxin u jimpurtana minn xulxin. Il-Papa jidinna li l-kmandament tal-imħabba, l-imħabba tagħna lejn xulxin, iġġib fuqna ir-responsabilità li aħna rridu nħossuna responsabbli lejn dawk li bħalna u maħluqa minn Alla u huma wlied Alla. Indipendentament issa mir-razza, mill-lawn, mill-reliġjon, mill-mentalità, mill-kultura, mill-pajjiż, indipendentament minn kollox, ġifieri dawn m'għandhom xejn jaqsmu. Kull bniedem maħluq fi xbija Alla għandu d-dinjità tiegħu, kull bniedem aħna għandna jkollna din ir-responsabilità lejh fl-imħabba. U l-Papa jidinna li jekk aħna nibdew nħarsu lejn xulxin bħala aħwa fl-umanità, mill-fatt li aħna maħluqa, aħna kreaturi, hemm ċerta solidarjetà, hemm ċerta għaqda bejnietna, ċerta rispett għal fatt li inti bniedem anke ma naqblux. Nistgħu ma naqblux jiena u int fil-idejat tagħna, ma għandi kollu rispett u l-imħabba lejk għax inti bniedem. Napplikaw dan eżisti jew fi żwieġ u l-familja, mhux dejjem se naqblu pereżempju anke għal miż-żewġin bejnietkom. Imma nibqgħu nirrispettaw u nistmu l-xulxin ta' bnedmin għall-inqas, għax ikun tant laqqas ta' bnedmin ċivilizzati ma nismaw il-xulxin. X'kuntant l-annimali jitrattaw il-xulxin aħjar minna bejnietna. Bejt jgħidilna l-Papa jekk aħna inkunu aħwa ta' xulxin fl-umanità u fil-fidi, għax jekk jiena ħija nisrani għandu l-istess fidi bħali nisrani kattoliku, aħna aħwa fi Kristu. Jekk hemm din allura din l-għaqda u għandna ngħixuha ta' aħwa bejnietna lejn dawn li huma maħbuba tant minn Alla, allura aħna naslu sabiex nikkultivaw is-solidarjetà vera, nikbru fil-ġustizzja u fil-ħnina u li jkollna l-kompassjoni illi toħroġ mill-qalb. Il-Papa jgħid nisma' biex aħna naslu għal daw il-valuri fl-aħħar mill-aħħar ngħid jien aħna tant nixtiequhom bħala bnedmin u bħala soċjetà. Il-valur tas-solidarjetà, il-valur tal-ġustizzja, il-valur tal-ħnina, il-valur tal-kompassjoni, biex dawn naslu għalihom mhux biżżejjed nagħmlu liġijiet, mhux biżżejjed nagħmlu trattati u konkordati bejn pajjiż u ieħor internament fil-pajjiżi. Irridu l-ewwel nibdew nistmaw il xulxin aħna ta' aħwa bejnietna. Jekk aħna nonqsu minn dan, jekk aħna ma nagħmlux dan, allura sejrin nitilfu ħafna. Ma nistgħux naslu għal dak li aħna nixtiequ. Mhux se jkun hemm solidarjetà, mhux se jkun hemm ġustizzja, mhux se jkun hemm ħnina, mhux se jkun hemm kompassjoni. Il-Papa Benedetto XVI f'dal-kuntest jikwota l-Papa Pawlu VI meta f'dokument sabiħ importanti anke mill-aspett soċjali, Populorum Progressio, paragrafu 66, Pawlu VI kien għalinna illi is-soċjetà umana tal-lum hija marida serjament u jgħidan mhix marida għaliex qed imorrula riżorsi naturali tagħha jew minħabba il-privileġġ ta' xi ftit li għandhom monopolju fuq l-oħrajn, xi ftit jew wisq dawn jeżistu. Imma l-iktar marda li hemm milli qiegħed idajjef is-soċjetà tagħna hija ir-relazzjoni tagħha bejnietna u bejn in-nazzjonijiet li qed tonqos. L-relazzjoni ta' aħwa bejnietna u bejn in-nazzjonijiet, bejn il-ġnus, bejn statu ieħor qiegħda tonqos. U dan qed iwassal biex ikonna persuni, soċjetà, kultura iktar dajfa. Il-Papa jgħid li aħna nagħtu każ il-xulxin, nagħtu każ tal-ieħor, ifisser li jiena nixtieq dak li hu tajjeb għall-ieħor. Li jiena rrid nixtieq it-tajjeb għall-ieħor. U hawnhekk eżisti kemm importanti aħna ma ninqabdux flejra. Għax meta tgħid ma tixtieqx il-ġid tal-ieħor, ma tibda tixtieq id-deni tal-ieħor tal-persuna l-oħra. U l-Papa jgħid illi it-tajjeb li jiena rrid nixtieq għall-ieħor irrid inħares lejh mill-perspettivi kollha. Jiġifieri huwa t-tajjeb fiżiku, it-tajjeb morali u t-tajjeb spiritwali. It-tajjeb fiżiku li interessani li persuna oħra mhix marida, li persuna oħra għandha x'tiekol, li persuna oħra għandha x'tixrob, li persuna oħra għandha ħwejjeġ diċenti, li persuna oħra għandha fejn tgħix u mhux qed tgħix barra triq. Li persuna l-oħra d-dinjità tagħha hija mħarsa.
Li persuna l-oħra qed tieħu l-edukazzjoni li għandha bżonn. Li persuna l-oħra mhijiex imsawta, mhijiex maħqura, mhijiex vjolentata, mhijiex abbużata. Il-ġid fiżiku tal-persuna oħra, il-ħajja materjali tagħna. It-tieni ġid huwa l-ġid morali ta' dak li hu tajjeb u ħażin. Għax kif se naraw ħafna drabi aħna nagħtu każ il-ġid fiżiku imma ma nagħtux każ il-ġid morali ta' xulxin. Illi persuna jiena irrid noħloq u rrid nagħtiha ambjent b'valuri tajbin, mhux kulħadd isib ma' wiċċu u s-soċjetà tagħna u t-tfal tagħna qegħdin jitrabbew f'dan it-taħwit kollu ħafna drabi ta' valuri fejn it-tajjeb u l-ħażin laqqas distinzjoni ċara ma ta' teżisti, anzi ngħixu f'sitwazzjonijiet tant drabi fejn il-ħażin ngħidu li hu tajjeb u sirna nemmnu li ġenwinament huwa tajjeb u tlifna is-sens tiegħu tilak li hu tajjeb u ħażin. Imma ġifri aħna rridu għandna din l-sfida bħala nsara li nagħti każ tal-ġid kollu tal-persuna l-oħra f'dak li hu tajjeb u f'dak li hu ħażin. Irid għandi responsabilità. U l-Papa jgħid li t-tielet aspett tal-tajjeb mela għandek l-aspett fiżiku, l-aspett morali u l-aspett spiritwali. Li jiena wkoll għandu jimpurtani mill-aspett spiritwali tal-ieħor, għax ħafna drabi nirriduċu kollox għall-aspett materjali, li ngħinu l-bniedem fuq livell materjali li hija tajba, assolutament, hija l-ewwel tarġa, imma rridu mmorru għal ġiex livelli l-oħrajn forsi dan ir-randan. Irridu anke nagħmlu din il-qabża, li anke l-karità tagħna ma tkunx biss fuq il-livell materjali, imma tmur ukoll għal-livell morali u tmur ukoll għal-livell spiritwali. Il-livell spiritwali eżisti hija il-ħajja fl-Ispiritu Santu, minn hemmhekk ġejja l-ħajja spiritwali. Allura eżisti biex naraw li dan din l-imħabba, dan il-ġid li jiena l-konsern rrid ikolli għall-persuna l-oħra, rrid ikun illi iħaddan il-persuna sħiħa fl-aspett materjali tagħha, fl-aspett morali tagħha, fl-aspett spiritwali tagħha.